l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Prim Ministru Malti Robert Abela jinsab fi Brussell għal summit importanti tal-Kunsill Ewropew. Hawnhekk għadda żewġ messaġġi importanti fejn anqal il-mexxejja Ewropej biex iqumu mir-raqda ħalli iwaffqu il-ġlied f'Gaza, waqt li wkoll appella lill-Parlament Ewropew biex jirrispetta l-Kostituzzjoni u l-Parlament Malti. Fil-ftuħ ta' dan is-summit bejn 27 mexxej Ewropew attenda wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres. Hawnhekk Dr. Abela sostna li s-sitwazzjoni f'Gaza ta' eluf ta' persuni innoċenti mejta, inkluż nisa u tfal u familji sħaħ li jinsabu bla ilma u ikel, għandha tkun il-wake-up call għal kulħadd fl-Unjoni Ewropea. Dr. Abela żied jgħid li tfittxija għal paċi u l-progress soċjali f'dinja sigura mhux biss huma valuri importanti imħadna fil-Kostituzzjoni tagħna, iżda parti mill-azzjoni tagħna fuq livell globali, inkluż bħala membri fil-Kunsill tas-Sigurtà fih dan il-Ġnus Magħquda. Il-Prim Ministru kien wieħed minn ftit mexxejja Ewropej li kellu l-opportunità li jindirizza lill-Kunsill Ewropew pożizzjoni kostanti u b'saħħitha tal-Gvern Malti favur il-paċi u l-wafqien mill-ġlied, tant li kellha tkun riżoluzzjoni imbuttata minn pajjiżna li ġabet qbil dwar il-ħtieġa ta' għajnuna umanitarja f'Gaza. Minn barra hekk anke minħabba il-fatt li Malta bħalissa qed tokkupa siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà u mix-xahar li ġej se tkun qed terġa' tmexxi dan l-organu tant importanti. Il-Prim Ministru saħaq li jeħtieġ li jkun hemm sforz kollettiv biex minnu fih jitwaqqaf il-ġlied b'mod permanenti, hawn kienet jitkellem b'mod partikolari dwar il-gwerra f'Gaza. Ħadd pjaċiru koll li b'mod speċifiku waqt l-intervent tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda speċifikatament irrefera għal kontributi li tat Malta fih dan il-United Nations Security Council kellu kliem ta' tifħir sabiħ ħafna l pajjiżna għal mod kif ġibna ruħna u mexxejna il-qudiem il-programm ta' ħidma u dik kienet xi ħaġa li notajt b'tant u tant sodisfazzjon. Dan il-messaġġ għaddeh ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda f'kumment mal-ġurnalisti qabel dan l-istess summit. We believe it's essential to have peace for the Ukraine, but peace fully in line with the principles, which means peace respecting the Charter, international law, and the territorial integrity and sovereignty of the Ukraine. That is the reason why we believe, for the same reasons, that we need a ceasefire in Gaza. Il-Prim Ministru kompla li fil-waqt li hu tajjeb l-Unjoni Ewropea qed tiffinanzja għajnuna umanitarja l-Palestinjani, il-Kunsill Ewropew kien qed ikun sieket u kien biss issa li jidher li beda jitkellem. Saħaq fuq l-importanza li fil-konklużjonijiet tas-summit ikun hemm talba għal wafqien mill-ġlied. Dr. Abela saħaq li s-sitwazzjoni umanitarja f'Gaza u rapporti li n-nies qed ibattu il-ġuħ il-kwistjoni tal-biża' li ma nistgħux indawru wiċċna liha, saħaq li ħtieġa ta' għajnuna monetarja kbira u għandha tingħata biex intaffu mit-batijiet. Il-Prim Ministru rimarka kif Guterres qed jaħdem bisħieħ favur il-paċi anke qed jieħu pożizzjonijiet qiebsa biex jiddefendi l-umanità. Dr. Abela sostna li ħares il-qudiem għal patt għall-futur li jfisser nippreparaw irwieħna fl-isfidi futuri li jekk ma nħejjux għalihom iħallas b'mod qares il-bniedem. Hawn semma wkoll it-tibdil fil-klima saħaq li l-Unjoni Ewropea u l-Ġnus Magħquda jistgħu jikkollaboraw iżjed fuq dan l-aspett. Sanittant waqt l-istess summit mal-mexxej Ewropej, il-Prim Ministru Robert Abela kellu messaġġ ieħor importanti li għadda din id-darba favur in-newtralità li ħaddan pajjiżna u ħtieġa l-Parlament Ewropew jirrispetta l-Kostituzzjoni ta' Stat Membru bħal Malta u l-Parlament Malti. Fl-intervent tiegħu fejn tkellem bil-Malti, il-Prim Ministru Robert Abela tenna dak li l-Gvern Malti qed jaħdem għalih bla wafqien il-paċi. U f'messaġġ dirett lill President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola saħaq li din l-istituzzjoni Ewropea għandha wkoll tirrispetta l-pożizzjoni tan-newtralità ta' pajjiżna fil-proċessi leġislattivi u dawk politiċi tiegħu. Dr. Abela żied jgħid li rridu nibqgħu Ewropa tal-paċi, tas-serenità u tal-istabilità, prinċipji li msejsa fuqhom l-Ewropa.